Wara kampanja sħiħa ta' attakki fuq il-ministri tal-gvern preċedenti, il-Prim Ministru Joseph Muscat ammetta li l-onorarja ġiet irritornata kollha mill-Ministri Nazzjonalisti u għal dan waqt il-programm dis-Sett is-Sibt filgħaxija. Imma tlabt biex nara hekk hemm xi pendenzi u dawk il-pendenzi fil-fatt intqalli li mill-Segretarju Permanenti Prinċipali li tħallsu kollha. Ġifieri risposti li kienu jagħtaw dak iż-żmien kienu korretti. Ma nafx risposti kienu risposti kienu li ġiet irritornata kollha. Iva. Joseph Muscat qal ukoll li se jwaqqa l-kawża li kien għamel dwar il-vett fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi u ma speċifikax se jiġri u jekk l-eluf ta' persuni li applikaw u mhix se jieħdu r-refund. Fil-gvern ser tidher jiġi l-AG biex jabbanduna lill-kawża. Iva. Ma tħoss li dik il-kawża għandha tkun deċiża mill-qorti biex. Dik hija commitment politiku ċar illi aħna nemnu illi dawk il-persuni ġew iċċarġjat il-VAT fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi għandhom jingħataw dawn il-flushom lura u waħda mill-affarijiet li ħankun qegħdin nagħmlu hija li nieħdu d-deċiżjoni illi dik il-kawża tiġi rtirata. Fil-programm il-Prim Ministru qal li jafdal il-Keith Schembri magħruf bħala tal-Kasko fil-pożizzjoni tiegħu bħala Chief of Staff Kastilja u qal li dan se jkun trasparenti f'xogħlu. Joseph Muscat qal ukoll li se jqabbad lil Franco De Bono sabiex jagħmel draft fuq il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti u qal li Franco De Bono aċċetta li jagħti sehmu biex ikejji din il-liġi. Fuq il-liġi tal-finanzjament tal-partiti fejn hemmhekk ħanieħdu l-abbozz li kiteb Dr. Franco De Bono, tkellimt ukoll ma' Dr. De Bono biex ngħidlu jekk jixtieq jagħtina l-għajnuna tiegħu f'dan ir-rigward u aċċetta li jagħti din it-tip ta' għajnuna. Min kliem Joseph Muscat donnu lil każ tal-imħallef Farrugia Sacco li kien beda proċess ta' impeachment kontrih wara li ġie implikat f'każ ta' bejgħ ta' biljetti tal-Olimpjadi jista' jintefa' taħt it-tapit. Fil-fatt il-Prim Ministru Muscat qal li se jieħu l-pariri qabel jara jmexxix fuqu. Imma għandek il-mozzjoni tal-Prim Ministru ta' impeachment, dik għadha viġenti? Dik hija waħda mill-pariri li qed nitlob u għadna qed nistenna deċiżjoni dwarha. Muscat ħabbar ukoll li d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Tony Abela se jkun konsulent tiegħu u mhux se jitħallas. Dan se jkun preżenti għal laqgħat tal-kabinett ukoll. Dr. Abela tlabtu biex jattendi bħala advisor tiegħi, ħajkun qed jattendi għal numru tal-laqgħat tal-kabinett. Inħoss li Tony Abela għandu kontribut xista jagħti speċjalment mill-lat legali għandu moħħ analitiku. Konsulent ieħor se jkun Charles Buħaġar. Dan se jagħti pariri lil Prim Ministru Muscat fuq proġetti nazzjonali. Dwar dan Muscat ma qalx jekk hux se jkun qed jitħallas. Hemm il-perit Charles Buħaġar li huwa perit ta' esperjenza. Naħseb kellek gdiedem ukoll il-fatt li ma nħartux. La m'għandix gdiedem. Per eżempju l-perit Buħaġar ħajkun bniedem li ħajkun miegħi sabiex jagħtini l-pariri fir-rigward ta' proġetti nazzjonali u ta' proġetti kapitali maġġuri. Punt interessanti u dak li qal Muscat li l-Partit Laburista irid jibda jidra jkun il-partit fil-gvern. U jrid jidra jkun partit ta' gvern. Dik hija waħda mill-isfidi l-kbar. Ġifieri il-Partit Laburista ilu pratikament fl-oppożizzjoni 25 sena bar dak il-perjodu qasir. Irridu nidraw nkunu partit ta' gvern. Jerome Caruana Cilja, Net News.